L-avukata Maria Sara Vella Gaffà qed titratta temi ewlenin li joqtu firxa wiesa tas-soċjetà fil-kampanja tagħha għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Ewlenin fost dawn hemm is-servizz li jingħataw iċ-ċittadini mill-banek ewlenin f'pajjiżna. Vella Gaffà sostniet li mhux sew li wara li eluf kbar ta' Maltin jafdaw ġidhom mal-banek, ħafna drabi ftit li xejn qed ikollhom introjtu mit-tifdil li jkunu għamlu u iżjed minn hekk is-servizz li jingħataw ikun wieħed nieqes mill-umanità u l-kompassjoni meħtieġa, speċjalment fil-każ ta' ċittadini vulnerabbli fis-soċjetà. Jekk il-poplu nhar it-8 ta' Ġunju jislifni l-fiduċja tiegħu, jiena ser inkun l-ewwel qabel kollox naħdem dwar l-interess tal-pajjiż tagħna, ta' Malta tagħna. Iżda wkoll fl-aħħar jiem u ġranet tkellimt ma' diversi nies u hemm diversi temi li ser inkun qed naħdem fuqhom. Fosthom il-burokrazija tal-banek li naf kemm qed tinkwita nies bħalissa għaliex ovvjament kull wieħed waħda minnha niltaqgħu magħha. Fl-aħħar jiem iltqajt mal-assoċjazzjonijiet u ser inkun qed niltaqa' mal-banek. U allura ċertament li rrid inkompli naħdem dwar dan it-tema li hija tant importanti għall-poplu kollu. Vella Gaffà qaret ukoll l-impenn tagħha li taħdem fl-Ewropa biex is-saħħa mentali f'Malta tingħata l-importanza li jixirqilha billi tara li servizzi li qed jingħataw fl-aktar pajjiżi avvanzati fl-Ewropa ikunu jistgħu jingħataw ukoll fostna. Qalet li temmen ukoll l-Unjoni Ewropea ma tantx qiegħda tagħti priorità lil problema mifruxa dik ta' housing affordabbli. Insistit li l-Ewropa għandha tella dan il-fuq fl-aġenda għax kulħadd għandu dritt jgħix b'mod diċenti bla tbatija żejda ta' djun jew kirijiet fenomenali. Dr. Vella Gaffà semmiet li trid taħdem ukoll favuri tgawdija tad-delizzi minn kulħadd sakemm dawn isiru fl-ambitu tal-ħarsien tal-liġi u kontra ksur tal-privatezza tal-kaċċaturi u n-nassaba.